Illum se nkun qiegħda nitkellem fuq suġġett delikat imma importanti għaliex dawk il-familji li jintlaqtu żguri li dan is-servizz ifisser ħafna għalihom. Qiegħda nitkellem fuq kura paljattiva għat-tfal. U miegħi għandi l-konsulent tal-kura paljattiva għat-tfal, Dr. Hermione Andrejevic. Grazzi ħafna illi fil-fatt li ħafna biex inġibek u naf kemm inti impenjata u apprezzajt il-fatt illi għat li l-ewwel il-pazjent u għat li intervista importanti ma l-ewwel il-pazjent u naf kemm inti mara b'qalbek kbira illi bħala professjonista medika tieħu l-affarijiet bis-serjetà kbira u tħoss ħafna għall-pazjenti u ta' dan nirringrazzjak għax l-empatija għall-pazjent tfisser ħafna. Kemm ikollok l-ewwel nett xi tfisser il-kura paljattiva għax ħafna min-nies jorbtuha biss ma' persuni li jkunu ser imutu. Kura paljattiva qed nitkellmu sa dik pedjatrika għat-tfal, xi tfisser eżatt? So, ħafna nies kif qed tgħid inti jaħsbu li kura paljattiva huwa kura tal-aħħar ġimgħat jew l-aħħar jiem tal-ħajja li hija vera żbaljata. Il-kura paljattiva hija suppost minn diagnosis, jiġifieri minn meta nkunu nafu li xi ħadd għandu marda serja jridu nagħtuhom il-kura paljattiva. U l-kura paljattiva nagħtuhom ukoll mal-trattament, jiġifieri jekk ikunu qed jieħdu l-chemotherapy għall-kanser pereżempju, jieħdu l-kura paljattiva wkoll. Irridu nieħdu ssieb is-sintomi u s-sintomi ma jkunux biss is-sintomi fiżiċi, ikun hemm ħafna psychological ukoll u spiritual u social jgħaddu minn ħafna tbatija. Imma biex in-nies jifhmu aħjar, jiġifieri paljattiva tfisser illi x'tip ta' dijanjosi li ikollhom, jiġifieri mhux kull tip ta' mart. Mhux hekk. Mart li jista' jwassal għal mewt jew xi tfisser eżatt? Iva. Huwa mart li jista' mhux bil-fors iwassal għal mewt. Aħna ngħidula mart serju, mart ta' ħafna peace. Ħafna drabi jkunu tfal problemi neuroloġiċi, tfal li twildu b'xi syndromes jew congenital anomalies. Tifhem ikunu tfal bil-kanser ukoll, ikunu tfal illi pereżempju ma jimxux, ikunu tifhem jew ġol wheelchair, ma jistgħux jieklu xi kultant ikollhom gastrostomy biex jieklu, anke biex jieħdu n-nifs xi kultant ikunu fuq ventilator. Ġifieri dawn ikunu ikollhom ħafna appuntamenti. Issa jiena kont qiegħda meta kont qiegħda nkellmek, ħsibt li ħadd tgħidli ċifra żgħira jien naf paljattiva forsi għoddu mal-20 tfal f'Malta u għawdex kemm fil-verità ikollna pazjenti fis-sena tfal illi qegħdin segwiti b'kura paljattiva. L-istudji fl-Ingilterra pereżempju juru li hemm xi 66 tfal kull 10,000 children li jkollhom bżonn il-kura paljattiva. U meta għamilna comparison ma' Malta, il-numri ma' ta' Malta, tiġi 530 children dal-ħin jiġifieri li għandhom bżonn il-kura paljattiva li hija ħafna għal Malta. U inti sabiex in-nies jifhmu minn inti u t-tim li inti tmexxi, x'tagħmel eżatt? Ġifieri x'toffri lill-pazjenti u l-familji tagħhom? Mela aħna ovvjament kif qed tgħid inti m'iniex waħdi għandna tim ta' nies li jieħdu ħsiebhom, ikunu jiena ikollna nurses magħna, ovvjament nieħdu ssieb il-sintomi physicals, u mbagħad ikun hemm is-psychologist, ikun hemm is-social worker, ikun hemm is-spiritual chaplain ukoll, u kulħadd jieħu ssieb is-sintomi, ma aħna mhux sintomi biss nieħdu ssieb. Ikun hemm ħafna affarijiet bħal irridu nikkomunikaw magħhom, irridu ngħidulhom x'tip ta' mart għandhom, nippreparawhom għas-sintomi. U mhux il-pazjent biss, mhux il-tfal biss, il-familja wkoll. Il-familja tagħhom ukoll. Nippreparawhom, qed tifhem għax dawn ma jkunux ħafna drabi jkollhom mart rari ħafna, laqas ikunu jafu x'tip ta' jiġri se jiġri, allura aħna nirridu nippreparawhom, irridu nikkoordinawlhom l-affarijiet, tifhem coordination tas servizzi pereżempju. Ġifieri daw pereżempju ovvjament sfortunatament kull min ikollu mart diffiċli jiġi ħafna l-isptar. Allura naħseb mal-ewwel aħbar li jkollhom tad-dijanjosi issa splodit bomba nimmaġina. Imma qegħdin tim, semmejt infermiera, qegħdin tim multidixxiplinarju milli nista' nifhem. Exactly.
x'inhi l-iktar ħaġa li tara li taffettwa dan is-servizz u kemm ilkom li bdejtu għax ħafna minn nies ma jafux bih. Is-servizz ilu li beda forsi xi 5 snin ilu. Ili konsulenta jien ħanalaq 3 snin imma kont bdejtu minn qabel. Jiġifieri alla volja ma kontx għadni konsulenta u fatti ppuxxjajt ħafna il-policy makers li għandna bżonnu għax fil-bidu laqas ħasbu li għandna bżonnu. Qed tifhem. U xtaqt inkun naf ukoll naf li inti kellek fil-fatt semmejt il-policy l-istrateġija għal kura paljattiva ta' tfal. Naf li ħarġet l-istrateġija għal kura paljattiva b'mod totali li kienet issemmi wkoll it-tfal. Għalfej qiegħda timbotta din l-istrateġija fejn tixtieq tasal, Dr. Andrejevic? Għax għandna vera bżonna, hemm ħafna tfal li qed ibatu. Tifhem, bħalissa qed naħdem kważi waħdi, għandi ħafna nies li jgħinuni, imma bħala tim propja tiegħi biss li jiddedikaw 100% ta' żmien tagħhom għal kura paljattiva m'għandix. Allura qed nippuxxja biex ikollna tim biex inkunu nistgħu immorru fid-djar, forsi it-tfal ikunu jistgħu jibqgħu fid-djar anki meta jiġu biex imutu, mhux kollha jmutu, imma jkollna tfal li jmutu u daw it-tfal ikollhom jiġu l-isptar ħafna drabi għax m'hemmx support id-dar biex jimutu. Ġifieri inti tixtieq li forsi tiżdied iktar il-servizzi fid-djar biex it-tfal ikunu iktar komdi. Eżatt, huma għandhom dritt mhux tal-kura paljattiva biss, imma li jażlu fejn iridu jkunu. Allura jekk jixtiequ joqogħdu id-dar iridu immorru d-dar u nagħtuhom il-kura paljattiva d-dar. Ġifieri is-psychologist, il-social worker, kulħadd irid imur id-dar u jekk ikollna bżonn immorru narawhom kuljum għax qed imutu fl-aħħar tal-ħajja, ikollhom bżonn bħal meta jkunu l-isptar, ikollhom bżonn it-tabib jarahom kuljum. Allura irridu servizz li jista' jmur id-dar kuljum jarahom fl-aħħar żmien ta' ħajjithom. Bħala konsulent min jaf kemm hi diffiċli għalik illi tiltaqa' mal-familji u mat-tfal. Kemm tara tbatija, Dr. Andrejevic, u kemm taffettwak? Iva, vera, emozjonalment hija kbira lina, qed tifhem, għax nintaqgħu ma' mart serju ħafna, ma' mowt, ma' ħafna tbatija. Vera, hija a big burden ngħidu bl-Ingliż. Imma il-gratitudini li kollhom għalik u kemm iħobbuk u kemm ikunu grati lejk, dik ma ssiba qatt taf f'tfal oħrajn. F'daw it-tfal u f'daw il-familji tieħu iżjed milli tagħtihom. Istra interessanti. Jiena nixtieq ngħidlek grazzi f'isem tant familji li naf li inti tajn. Kont tkellimt ma' koppja li mitilhom it-tifel imma il-servizzi li tajthom kien utli ħafna u li serva ħafna biex setgħu jarfu dan il-vjaġġ li jkun diffiċli imma fl-istess waqt bis-sapport jaslu biex jaċċettawha u anke tiffaċilita aktar tħaffef ngħidu aħna dak il-pis kbir. X'appell tagħmel dawn il-familji biex anke jersqu aktar lejkom u anke xi ftit erf min-naħa tiegħek għal meta jkollhom dit tip ta' dijanjosi tant diffiċli? Sfortunatament, it-tobba mhux dejjem jirreferu għandi. Inti staqsejtni kemm nieħu ssib tfal. Alla volja hemm daw it-tfal kollha ma nieħux ssibhom kollha. U xi kultant it-tobba l-aħħar ġimgħat tal-ħajja jiġu fuq jgħidu li tista' tmur tarah it-tifel għax naħseb ħajmut ħatamlu plan li mhijiex xi ħaġa tajba. Qed tifhem, allura ngħidilhom daw in-nies li għandhom it-tfal forsi għandhom xi mart, it-tfal tagħhom għandhom mart serju, right? Ngħidilhom tkellmu mal-caring consultants tagħkom, mal-konsulent, mal-neurologist, mal-neonatologist, ma' dak li jussibkom u jekk taħsbu li nistgħu nagħtukom support billi niġukom id-dar u nissapportjawkom id-dar, staqsihom biex jirreferukom għandna. U inti ġieli tmur fid-djar ukoll ġifieri. Mela. Ħafna mill-xogħol li nagħmel huwa fid-djar għax ikunu fid-dar, immorru fid-dar u naraw x'ikun hemm bżonn basically.
Dr. Andrejevic, nirringrazzjak ħafna, jina xogħol tiegħek naf li huwa diffiċli immens, imma naf kemm inti ddedikata għal dan ix-xogħol u għalhekk nixtieq illi nirringrazzjak tal-ħidma tiegħek. Dik kienet il-konsulent Dr. Ermjon Andrejevic illi hija konsulent fuq il-kura paljattiva tat-tfal u fil-fatt kif diskutejna hemm ukoll il-pjan li toħroġ strateġija ffokata apposta fuq il-kura paljattiva tat-tfal li hija tant importanti. Grazzi li segwejtuna. Thank you very much.